Is-sena li għaddiet aktar minn 78,000 student ġew f'pajjiżna biex jitalmu l-Ingliż u din l-industrija ġenerat 155 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Dan intqal fi preżentazzjoni tar-rapport annwali għas-sena li għaddiet imħejji mill-Federazzjoni tal-Organizzazzjonijiet tat-Tagħlim tal-Ingliż f'Malta, Feltim, fejn ġie spjegat li s-sena l-oħra ġew Malta total ta' 78,567 student, żieda ta' kważi 22,000 meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Ġie notat ukoll kif iż-żmien li qattaw l-istudenti f'Malta kompla jiżdied b'iktar minn 15% s-sena l-oħra meta mqabbel mal-2019. L-istudenti għadu medja ta' 24 lejl f'pajjiżna. L-istħarriġ innota wkoll li swieq prominenti li minnhom ġew l-istudenti għal programmi tas-sajf kienu pajjiżi li tradizzjonalment mhumiex is-sors ta' turiżmu għal Malta, bħall-Brażil, il-Ġappun u l-Kolombja. Iċ-chairperson ta' Feltim Rebecca Bonnici tenniet li hu ta' privileġġ għal din l-organizzazzjoni li qed tilqa' iktar minn 60% tal-istudenti li jiġu f'pajjiżna biex jitalmu l-Ingliż minn 40 pajjiż. L-ewwel quarter tas-sena normalment naraw iktar studenti li jagħmlu iktar żmien fil-pajjiż tagħna jistudjaw l-Ingliż biex jippreparaw biex jagħmlu ċerti eżamijiet. Jiena konvinta li Lulju Awwissu ħannerġgħu naraw l-ammont ta' young learners li jiġu fil-pajjiż tagħna u mbagħad nerġgħu f'Ottubru naraw upsurge fil-klijenti li aħna qed ikollna iktar seats fuq l-ajruplani li qed jiġu lejn il-Gżejjer tagħna li ma jaqgħux biss fil-high season tipiku ta' Malta u Għawdex imma qed nestendu l-istaġun sena fuq sena. Għal din il-konferenza kien preżenti l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo li tenna kif it-tagħlim tal-Ingliż huwa pedament sod tat-turiżmu f'pajjiżna għaliex l-istudenti qed jiġu Malta mhux biss fix-xhur tas-sajf imma matul is-sena kollha. Dan is-settur tal-English Learning Students huwa settur importanti ħafna t-turiżmu f'pajjiżna li madankollu rridu naraw li nkomplu nirriformawh għażmien li ġej. Sabiex bekk aħna naraw li ikollna studenti li qattaw it-żmien itwal f'pajjiżna u jonfqu iżjed flus hawn Malta. U għalhekk qegħdin immorru sabiex nagħmlu targeting speċifiku għal dawn is-swieq partikolari illi nemmen li kapaċi illi irrendu iżjed flus u qlieħ b'impatt inqas għall komunità kollha kemm sabiex bekk igawdi l-pajjiż kollu kemm hu.